kien is-suċċess tat-turizmu f'dawn l-aħħar ftit snin? Jien naħseb li l-iktar ħaġa li kienet importanti huma billi introduċejna il-low-cost airlines għaw Malta, billi l-Air Malta żiedet ir-rotot tagħha. Dan fisser illi l-firxa tat-turisti li jaslu għaw Malta żdiedu minn ħafna iktar pajjiżi. Issa x'iktar li tagħmel suċċess bija Malta? L-iktar ħaġa importanti hija l-istabbilità. L-istabbilità u s-sikurtà fil-pajjiż huma importanti bħalma huma affarijiet oħra bħalma ngħidu l-kultura nisperaw illi naraw iktar suċċessi fis-snin li ġejjin. L-iktar impressjonani kien l-aħħar kwart tas-sena fejn is-soltu ix-xogħol jikkalma xi ftit, waqgħet dejjem l-istess ritmu. Is-settur tagħna tintaqa' ma' ħafna turisti li jiġu sena wara sena. U n-nies li jiġu l-ewwel darba. U li jimpressjonaku li ifaħru l-prodott tagħna u li jgħidulek ħajarġgħu jiġu sena wara sena. Dan naħseb jiena nitrobwih li l-Ministeru ħadem bl-qatta biex ikonna suċċess. Tis-sena d-dieħla li se tkun bl-istess ritmu wkoll. Is-sena 2014 hija waħda mill-iktar snin li qatt rajna turizmu. Fil-fatt rajna 1,700,000. Illi f'daw l-aħħar snin ftaħna ħafna segments differenti u ħafna niches illi qed jattiraw ħafna tip ta' turisti differenti. Ċertament illi l-internet għen ħafna wkoll għal dak li huma direct bookings wkoll, jiġifieri li ma niddependux biss fuq it-tour operator u għalhekk meta tħares lej il-pakkett holistiku tara illi it-total ta' ħafna different segments jidher illi għalhekk ilqatna daw il-figuri ta' 1,700,000. Fis-snin li ġejjin jekk neqgħu nżommu dal-marketing mix, jiġifieri li iktar niftħu segments ġodda, naħseb li nkunu iktar inżidu l-figuri. L-iktar ukoll jekk naħdmu f'dawk ix-xhur illi għatan excess capacity, jiġifieri nifilħu għall-iktar xogħol bejn Novembru u April, fejn hemmhekk nistgħu niftħu għal settur ieħor. Li nemmen illi s-settur tal-cultural tourism hemmhekk għandna skop kbir, għandna skop fejn niżviluppaw biex nimxu lilhenn mill-prodott ta' Sun and Sea illi l-maġġor parti tat-turizmu tagħna jiddependi fuq dal-segment. Naħseb jiena l-iktar fattur li ddeterminal din il-ħaġa kien il-fatt li żdiedu il-vjaġġi tal-ajru kif ukoll id-destinazzjonijiet. Ovvja li jekk ikun hemm iktar nies turisti f'Malta, dan ħajjiġi riżultat b'iktar nies f'għawdex. Fattur ieħor li naħseb hemm li aħna u meta ngħid aħna qed insemm il-grupp ta' VJ Borg Enterprises kollu li qegħdin aħna ta' Change, Gozo Garage u St. Patrick's Hotel, konna investejna bil-kbir fil-online marketing fl-2013 li dan ta' riżultat tiegħu wkoll fl-2014. Ħaġa oħra li nista' nsemmi bħala Cornucopia Hotel li hawnhekk ikonna mal-50% ta' residenti tagħna huma repeat customers. Li dawn sena wara sena jiġu huma u by word of mouth li iktar li hija l-iktar għodda qawwija bħala promozzjoni għal post li tgħin ħafna li dawn dejjem iżidu. Ġifieri dawn kollhom ġew jikkontribwixxu għal fejn kienet daqshekk sena tajba. Nisperaw li l-2015 tkun sena tajba daqsa jew aħjar minnha. Dawn l-aħħar sentejn il-Gżejjer Maltin irreġistraw numru rekords ta' turisti li ġew għadu fil-Gżejjer tagħna. Dawn is-suċċessi fit-turizmu ġewwa l-Gżira Għawdxija huma dovuti għal ħidma
kollettiva li ssir mid diversi stakeholders involuti fl-industrija turistika kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Ta' min isemmi ix-xogħol li tagħmel u l-koordinament li jagħmel il-Ministeru tat-Turiżmu kif ukoll il-Malta Tourism Authority. Tajjeb insemmu wkoll l-input li jagħti il-Ministeru ta' Għawdex u anke d-Direttorat tat-Turiżmu Żvilupp Ekonomiku tal-Gżira Għawdexija u anke l-stakeholders individwali permezz tal-Assoċjazzjoni Gżira Tourism Association illi l-kol flimkien qegħdin naħdmu ħidma koordinata sabiex inkomplu niksbu dawn is-suċċessi mhux biss għall-Gżira Għawdex imma anke fuq livell nazzjonali. Aħna minħata settur ta' cruise liners nemmnu li kontribwixejn għal da' suċċess b'mod li forsi mhux immedjat imma anke minħabba żvilupp li sar fil-passat. Aħna nemmnu li n-numru ta' turisti li jiġu bil-cruise liners li jduqu l-Malta l-ġurnata waħda jikkontribwixxi biex fil-futur huma jerġgħu jiġu dal-pajjiż. Għalhekk ukoll nemmnu li l-prodott li aħna nofru qed jikkontribwixxi għal da' suċċess. Ir-riżultati miksuba s-sena l-oħra tal-grupp kienu sinifikanti komparati ma' snin ta' qabel. Kenna żieda fl-okkupanza kif ukoll kenna żieda fil-direct bookings. Grazzi għal dan stajna nimmaneġġjaw ħafna aħjar il-bestock tal-lukanda kif ukoll il-jid tal-kmamar. Fattur importanti in ġenerali fil-pajjiż kienu qed iż-żieda fil-flights u fis-sis li kienu available li taw aċċess akbar għat-turisti biex iżuru pajjiżna. Sena 2014 kienet sena oħra pozittiva għat-turizmu Malti, sena li baqgħet tibni fuq snin oħrajn pozittivi. Wieħed jara r-raġunijiet għalfejn naħsbu li kienet sena ta' suċċess. Fl-opinjoni tiegħi hija dejjem li kien hemm l-stakeholders, kull min huwa involut fl-industrija il-ħaddiema kollha, illi dejjem ħadmu flimkien ma rawx biss l-interessi tagħhom imma raw l-interess tal-pajjiż. U kull darba li kien hemm xi deċiżjoni li kienet diffiċli, wieħed ra x'kien l-iktar importanti, ra x'kien l-iktar li jaqbel għal Malta u wieħed ħares lejha b'mod pożittiv b'iktar mod leali.